Għalkemm biż-żmien u spazju ninsabu mbedin, viġinkom inħossuna ġoqlubna misturin. Maltin il-koll għannuna ħbieb biss edewa memx. Ninsabu fejn ninsabu, għal kollha titla' x-xemx. Probabbli se tarfuh minn meta dari kien l-istilla tal-għana ir-Rigu. Illum Roderick Bovingdon qed jiċċelebra kisba kemm xejn differenti. Wara omru jinvesti l-imħabba tiegħu lejn il-kitba, partikolarment il-poeżija, issa ġabar kull poeżija li qatt kiteb fi ktieb wieħed, bl-isem Aporija, kelma illi konvinti illi bħalna ma smajtuwix qabel. Essenzjalment tfisser dubju esistenzjalista. Voldiri, mhux tiddubita fis-sinċerità ta' dak li jkun, jew tiddubita fil-verità, imma tiddubita b'ċerta intelligenza umana illi dejjem għandek il-kursità li trid tkun taf iżjed u iżjed. It-titlu tal-ktieb huwa fil-fatt riflessjoni perfetta ta' dak li l-qarrejja se jsibu fil-paġni ta' ħajjet il-poeta. Il-ktieb għandi diversi esperjenzi espressi ġo fih, dubju l-ewwel nett, immanka vittorji u glorji ta' Malta kbira, Malta ta' ħonti, Malta li darba kienet meta kont għadni tifel, paragonata ma' Malta tal-lum, xorta għadha kbira f'moħħi u xorta tibqa' u dejjem tibqa' kbira fiċ-ċokon tagħha. Roderick ried li Aporija ikun riflessjoni ta' ħajtu, ta' dak li weġġaw, li qalmu u li ferħu. Dan għamlu b'sensiela ta' poeżija osra dwar kull suġġett li tista' taħseb fih, iżda b'mod kemm xejn differenti. L-istorja tiegħu qed jgħidha b'bosta djaletti Maltin, Malti ta' dari, Malti modern u anki il-Malti tal-Awstralja, il-Maltraljan. Fit-kliem il-poeta dan huwa mezz biex verament inti tilħaq lil kulħadd u fl-istess ħin tarraf lil qarrejja dwar kemm il-lingwa ta' pajjiż daqstant ċkejken tista' tinbidel meta tiġi mitkellma f'pajjiż barrani għal 20 ta' snin. Kwalunkwa Malti nuża, però fil-muża, fil-poeżija, aktarx li tkun trid, speċjalment meta qed titħaddet fuq drawiet antiki u hekk biex tiddeskrivihom, ikollok bil-fors tuża kliem illi llum aktar xogħol jew obsolet jew eżawrit u m'għadux jintuża. Il-ktieb li se jiddokumenta l-vjaġġ tal-poeta b'varjetà mill-isbaħ tal-Sinna se jasal fil-ħwienet lokali lejn l-aħħar ta' wissu. U allura nar nexxielu jikkumpila l-poeżiji kollha tiegħu fi ktieb wieħed. Daqshekk kiteb ir-Rigu. Ma nistax ngħid li daqshekk, għaliex anke dal-lejl stess daħlet waħda ġo moħħi u għed fil-ħodu l-nqum niktibha, għajt ma ktibtix. Imma dik tibqa tħammem ġewwa moħħi sakemm il-ruħ ma toqgħodx kwieta u jkollok bil-fors kompulsivament taqbad taqbes u karta u tiktibha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.